Is-solidarjetà u l-għaqda spikkaw fil-mument tal-prova. Dawn dejjem sħaqt fuqhom tul l-aħħar tnax-il xahar u se nibqa' ninsisti fuqhom tul il-Presidenza. Dan kien kliem il-President George Vella f'messaġġ li għadda lill-poplu hekk kif fakkar l-ewwel sena tal-Presidenza tiegħu nhar l-4 ta' April. Kienet sena mimlija avvenimenti li seħħew kemm fuq bażi nazzjonali kif ukoll dik internazzjonali. Il-bidu ta' il-Presidenza nista' ngħid li għaddiet minn ċirkostanzi bla preċedent. Iżda fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti Għawċi dejjem wara l-karattru veru tiegħu. Irrefera għal perjodu transitorju sakemm inħatar il-Prim Ministru Robert Bħala fejn spikkat il-maturità politika. Dwar ir-riforma kostituzzjonali, il-President Vella qal li kien hemm parteċipazzjoni tajba tul il-proċess ta' konsultazzjoni u l-proposti imresqa qed jiġu analizzati. Il-pass li jmiss huwa li b'aktar konsultazzjoni pubblika nkomplu nwittu t-triq għal-konvenzjoni kostituzzjonali li jantiża biex tkompli tixpruna l-ideat li għandhom iwasslu għal abbozzi li permezz tagħhom imbagħad isiru l-emendi. L-emendi li jinħass li jkunu meħtieġa fil-Kostituzzjoni biex imbagħad dawk jgħaddu mill-Parlament tagħna. L-ewwel sena tal-Presidenza ġabet magħha sfidi iżda wkoll bosta mumenti ta' sodisfazzjon grazzi għal bosta laqgħat u ċerimonji internazzjonali li kellu ċans jattendi kif ukoll il-kuntatt li dejjem żamm lokalment. Irrid naraw wkoll fix-xhur li ġejjin it-twettiq ta' riformi li attwaw iktar u aħjar dawk il-miżuri li jsaħħu s-saltna tad dritt u rrid naraw wkoll li tiżdied il-fiduċja fil-qasam ġudizzjarju. Ma naqsitx ukoll referenza għall-isfida li għaddejja minnha id-dinja, il-pandemija tal-COVID-19. Hawnhekk assigura li s-sitwazzjoni qed tinżamm taħt il-lenti tal-awtoritajiet u awgura biex jibqa' jiddomina s-sens ta' solidarjetà li nislet fina il-pandemija. Dan anki biex dawk l-appuntamenti li kellhom jitħassru jew jiġu posposti malajr jerġgħu jsibu posthom fil-kalendarji tagħna. Il-President George Vella temm jgħid li jittama li x-xhur li ġejjin jaraw twettiq ta' riformi li jsaħħu s-saltna tad dritt kif ukoll li tiżdied il-fiduċja fil-qasam ġudizzjarju. Qal ukoll li jrid li l-kamp politiku jiffoka aktar fuq il-ħolqien tal-ġustizzja soċjali u tal-ġid għas-soċjetà kollha. Irrid ngħidilkom li f'dawn iż-żminijiet diffiċli aħna li naqdu magħkom għaliex bħalkom qed noqogħdu d-dar u qed insegwu l-ordnijiet li qed jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa għall-ġittana u ta' pajjiżna. Grazzi u saħħa. Viva Malta Repubblika! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.